Qari ta' kliem set 6.1a. Fis-set 6.1 se jkollna kliem b'żewġ sillabi. L-ewwel sillaba se jkollha konsonanti vokali u konsonanti filwaqt li t-tieni sillaba se jkollha konsonanti vokali. Se niltaqgħu ma' kliem bħal banda, werqa. Issa jien se ngħinkom billi naqra s-sillabi u intom taqraw il-kelma. Darba, darsa, marzu, patri, ħarba, borza, farka, baxxa, borma, tafni, issa se taraw l-istess kliem li kellna, iżda se taqrawhom waħedkom. Wasal il-ħin biex naqraw is-sentenzi. Wara kull sentenza se tidher stampa biex tkunu tistgħu tifhmu aħjar. Darba rajt bejta ġo ħajt. Dorna dawra mal-għalqa. Din il-lampa għal fuq il-mejda. Rajt il-papra fuq ir-ramla. Mort fuq il-monti tal-Mosta.
Dini werqa ħadra, forma ta' tajra. Grazzi ħafna.